Bdew jiltaqgħu f'dar il-Mediterran aktar minn 300 delegat minn 42 pajjiż differenti bħala parti mid-Digital Summit 2025. L-edizzjoni ta' din is-sena bħala parti mis-Sena Ewropea tal-Edukazzjoni għaċ-ċittadinanza diġitali għandha t-tema ta' ċittadini diġitali edukati insaħħu ġenerazzjonijiet konnessi. Id-Digital Summit organizzat minn All Digital flimkien mal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali ta' Malta u b'appoġġ mill-Kunsill tal-Ewropa jiġbor flimkien edukaturi mexxejja politiċi u attivisti minn madwar l-Ewropa biex jiddiskutu l-ħiliet diġitali, l-inklużjoni u l-innovazzjoni, kif spjega Mario Fava, l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. U anke li nassiguraw li kulħadd ikollu l-odda meħtieġa biex partikolarment anke fejn tidħol cybercrime, eċetera, kulħadd ikun alert illi jara illi meta jew inkella f'xi waqtiet ikollu iħabbat wiċċu ma' sitwazzjoni bħal din ikun jaf x'għandu jagħmel. Dan huwa summit li jsir kull sena bejn l-All Digital u l-pajjiż li kienet jorganizzah u aħna bħala Assoċjazzjoni Kunsill Lokali s-sena l-oħra konna fost il-kandidati li applikajna biex isir ġewwa Malta l-ewwel darba. Fortunatament l-applikazzjoni tagħna ġiet aċċettata u llum qegħdin organizzaw dan is-summit hawnhekk. Inkomplu permezz tiegħu ngħinu u ninkoraġġixxu n-nies biex jengejġew kemm jista' jkun anke mal-Kunsilli Lokali għaliex il-Kunsilli Lokali jistgħu jkunu soluzzjoni għal ħafna mill-problemi diġitali li jista' jkun hemm fil-lokalitajiet differenti. Fil-ftuħ tad-Digital Summit 2025 id-Deputat Prim Ministru Ian Borg qal li Malta mhux biss għamlet progress fil-qasam tal-inklużjoni, iżda dan is-settur qed jintuża bħala għodda għal partiċipazzjoni aktar wiesa' u titjib fil-kwalità tal-ħajja. Hawnhekk Dr. Broċ jirrefera l-Istrateġija Nazzjonali għat-Tagħlim Diġitali li tibda minn età żgħira u tkompli matul il-ħajja fosthom l-inizjattiva tal-One Tablet per Child u l-introduzzjoni tal-intelligenza artifiċjali fl-edukazzjoni. Id-Deputat Prim Ministru ħeġġeġ lill partiċipanti biex jużaw dan is-summit bħala riflessjoni u impenn lejn futur diġitali għal kulħadd.